Kien f'Awwissu tal-2008, ftit ġimgħat biss wara li Joseph Muscat inħatar bħala mexxej tal-Partit Laburista li nħatar eżekuttiv ġdid tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Eżekuttiv li l-ewwel priorità tiegħu kienet dik li jagħtwa s-sejħa li jagħmel Joseph Muscat. Sejħa sabiex il-bibien tal-Partit Laburista jinfetħu beraħ għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Bħal eżekuttiv matul dawn l-aħħar 4 snin, ħdimna sabiex irresqu lejn il-partit l-akbar ammont possibbli ta' żgħażagħ. Żgħażagħ li fil-bidu tal-ħidma tagħna involvew ruħhom f'diversi ferat li waqqafna madwar Malta u Għawdex. Fil-fatt matul l-ewwel 3 snin ta' ħidma tagħna irnexxiena niftħu madwar 25 fera tal-għaqda madwar Malta u Għawdex. Żgħażagħ li llum ġew integrati b'mod aktar dirett fil-ħidma tagħna wara li fl-aħħar xhur biddilna l-operat tal-għaqda. Ħdimna u rnexxielna naqtaw l-idea tad-differenza bejn l-eżekuttiv u l-membri tagħna bil-involvejna kemm stajna l-membri tagħna fil-proġetti tagħna. Buħud mill-membri spiċċaw saħansitra jieħdu ħsieb huma l-inizjattivi tagħna. F'April li għadda ħassejna li għandna mmorru pass-sol tremendan u kien għalhekk li nidejna l-kampanja Join Us, kampanja fejn matula komplejna niftħu l-bibien tal-għaqda tagħna beraħ għal dawk iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin li xtaqgħu jaħdmu spalla ma' spalla magħna. Żgur li waħda mill-akbar attivitajiet li qatt organizzat l-għaqda tagħna kienet dik li tellajna ftit ġimgħat biss wara li ġie ffurmat l-eżekuttiv il-ġdid tal-FZL. 4 snin ilu. Kien fl-20 ta' Settembru tal-2008 meta ġie organizzat riċeviment ġewwa l-Monte Cristo Wine Vaults f'Ħalluqa fl-okkażjoni ta' dħul tal-mexxej Laburista fil-Parlament, attività li għalija attendew madwar 4,000 ruħ. F'Settembru tas-sena 2008 ġie organizzat ukoll il-proġett internazzjonali bl-isem ta' Euromed Take the Platform, proġett internazzjonali fejn matulu ħadu sem 30 żagħżugħ u żagħżugħa minn 8 pajjiżi differenti fejn ġiet diskussa l-Unjoni tal-Mediterran. L-FZL kien minn dejjem fuq ta' quddiem sabiex jagħti sehmu f'kampanji politiċi fuq skala nazzjonali. Dan seta' jidher biċ-ċar matul dawn l-aħħar 4 snin ukoll. Matul il-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Ġunju tal-2009, l-FZL organizza diversi Action Days madwar Malta u Għawdex, fejn bħala żgħażagħ intqajna ma' eluf ta' ċittadini u spjegajna l-viżjoni tal-Partit Laburista fl-Ewropa. Konna parteċipi wkoll b'mod sħiħ fl-elezzjonijiet lokali tal-2009 fejn organizzajna wkoll attività ġewwa Ġnien f'San Ġiljan, attività fejn matula ippreżentajna l-kandidati żgħażagħ għal dawn l-elezzjonijiet lokali li fil-maġġoranza tagħhom ġew eletti b'riżultati tajbin. L-FZL ta' semu wkoll b'qawwa kbira waqt il-kampanja dħul tad-divorzju f'pajjiżna fl-2011. Matul din il-kampanja ħadna ħsieb il-koordinazzjoni tal-Moviment Stand Up, moviment li mexxa kampanja żagħżugħa li tella diversi attivitajiet sabiex tikkonvinċi aktar żgħażagħ sabiex jivvutaw iva f'dan ir-referendum. Għall-elezzjonijiet lokali ta' Marzu li għadda ħadna ħsieb sabiex inkunu organizzati ferm aħjar mill-2009. Kien għal dan il-għan li nidejna l-kampanja Start, kampanja fejn matula konvinċejna numru kbir ta' żgħażagħ sabiex jikkontestaw l-elezzjonijiet lokali f'isem il-Partit Laburista l-ewwel darba. Żgħażagħ li l-maġġoranza assoluta tagħhom ġew eletti b'suċċess f'dawn l-elezzjonijiet. Kampanja oħra li nidejna ftit tal-ġimgħat ilu u li għadha dejja bħalissi l-kampanja It's Time, kampanja fejn matula qed nisimgħu l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin, aspirazzjonijiet li jagħtu direzzjoni ġdida lil pajjiżna. Konna wkoll attivi minn ġimgħa l-oħra billi semmajna leħinna fuq diversi issues li jolqtu liż-żgħażagħ b'mod dirett, fosthom fil-kwistjoni tas sospensjoni tal-fondi Ewropej f'April tas-sena 2010 u kif ukoll billi saret pressjoni fuq il-Gvern billi tqasmet ittra nhar is-6 ta' April tas-sena 2011 lid-deputati parlamentari taż-żewġ naħat sabiex dawn iż-żgħażagħ li jgħalqu 18-il sena jingħataw id-dritt tal-vot fir-referendum għad-dħul tad-divorzju f'pajjiżna.
Bejn l-2008 u l-2010 telajna ta' kull ġimgħa programm fuq One Radio bl-isem ta' Dirett Żgħażagħ, programm fejn fih diversi jaqdiet ta' żgħażagħ u kif ukoll membri tagħna semmaw leħinhom fuq diversi suġġetti li jolqtu direttament liż-żgħażagħ. Matul dawn l-aħħar 4 snin ħriġna wkoll ma' 80 stqarrija fuq suġġetti varji u kif ukoll organizzajna diversi diskussjonijiet fosthom il-politika nazzjonali taż-żgħażagħ, il-vot ta' 16-il sena żgħażagħ, l-IVF, id-divorzju, single parents, xogħol, l-edukazzjoni, liġi tal-koabitazzjoni, partiċipazzjoni taż-żgħażagħ fis-soċjetà, festi u t-Trattat tal-Akta. Dawn id-diskussjonijiet ġew segwiti minn pubblikazzjoni ta' diversi pożizzjonijiet studjati u parteċipajna fil-proċessi ta' konsultazzjoni pubblika illi saru. Organizzajna wkoll diversi diskussjonijiet pubbliċi fejn iż-żgħażagħ staqsew il-mistoqsijiet tagħhom lill-mexxej Laburista Dr. Joseph Muscat. Fost dawn id-diskussjonijiet kellna dik li ġiet organizzata f'Settembru li għadda fi Pjazza Sant'Anna f'Taslima, f'Marzu li għadda fil-Valletta Waterfront, ir-Round Table f'Mejju li għadda fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li trattat il-garanzija taż-żgħażagħ u l-aktar waħda riċenti tkun id-diskussjoni li ġiet organizzata fl-20 ta' Settembru bħala parti mill-ewwel Kungress tal-Partit Laburista. Matul dawn it-3 snin organizzajna wkoll ir-rally tas-satira politika xekk, attività li matula jieħdu sehem fost l-aqwa talent lokali Malti. Matul it-3 edizzjonijiet ta' xekk kienu eluf ta' Maltin u Awċin li attendew għal dawn is-serati ta' satira politika. Sabiex nintegraw aktar mal-membri tagħna ħadna ħsieb ukoll norganizzaw diversi weekend seminars għall-membri tagħna. Seminars fejn matulhom l-istess membri nataw diversi sessjonijiet ta' taħriġ fosthom fuq campaigning. Matul dawn l-aħħar 4 snin ta' kull sena wkoll ipparteċipajna waqt Freshers Week. Tellajna stands informattivi sabiex bekk inkunu nistgħu nżommu kuntatt mal-istudenti universitarji. Is-sena 2011 kienet speċjali ħafna l-laqda tagħna hekk kif għalaqna 60 sena mitwaqqif tal-Fera taż-Żgħażagħ fih dan il-Partit Laburista. Għal din l-okkażjoni René Monsinier, membru fih dan l-eżekuttiv tal-għaqda, ħasseb iħejji ktieb li kien jiġbor fih l-istorja kollha tal-għaqda. It-tneżdija saret nhar 28 ta' April tal-istess sena fejn itella diskussjoni rigward l-istorja tal-FZL, diskussjoni li għalija attendew diversi ex-membri tal-għaqda tagħna. Din kienet biss parti mill-ħidma tal-eżekuttiv tal-FZL matul dawn l-aħħar 4 snin. Ħidma fejn matula komplejna naġġornaw l-għaqda tagħna ma' żminijiet, komplejna nkunu relevanti, komplejna nservu bħala l-pont bejn iż-żgħażagħ u l-Partit Laburista. Għalhekk illum inħarsu l-qudiem għal ġimgħat li ġejjin, ġimgħat li għalkemm matulhom hemm bżonn niwettqu numru ta' sagrifiċċji żgur li ser ikomplu jimlewna b'sodisfazzjon. Sodisfazzjon li ħdimna fih dan il-moviment li kien fuq in-naħat tajba tal-istorja. Moviment immexxi minn żagħżugħ bħalna. Moviment immexxi minn Dr. Joseph Muscat.